Adrian Delia konferma li se jkun kandidat għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. L-avukat magħruf fiċ-ċriki tal-Partit Nazzjonalista huwa kandidat favorit mal-establishment tal-Partit Nazzjonalista, speċjalment jekk tibqa' ma tridx tikkontesta l-MP Roberta Metsola. Dan it-tarif mill-qalba tal-PN kien ikkonfermat fl-aħħar sigħat u stess ikkonferma l-kandidatura ma' diversi gazzetti. Dan wara li aktar kmieni din il-ġimgħa One News żvela li Delia kienet jikseb l-appoġġ tal-istamperija b'uħud jgħidu li l-partit m'għandux soluzzjoni aħjar. Delia, president tat-tim tal-futbol ta' Birkirkara, mhuwiex deputat parlamentari u fost oħrajn mistenni ikollu fit-telieqa miegħu lid-deputat Awċi Chris Said. Chris Said hu irrabjat ħafna b'din id-deċiżjoni u l-appoġġ li qed jingħata Delia. Appoġġ li qed iwassal biex Claudio Grech jikkunsidra bis-serjetà jekk jibqax barra mit-tellieqa. Fil-fatt, Grech xejn ma jarawh mingħajr tajba l-istrateġisti tal-PN u dawk li idawru lil Simon Busuttil u quddiem gambetta wara oħra qed iqis sew il-pass li jagħmel. Biex Adrian Delia jkun jista' jsir deputat jekk isir kap, Simon Busuttil jista' iċċedi s-siġġu parlamentari u jintalab illi ħadd ma jikkontesta l-elezzjoni każwali. Bekk issir co-option. Dan bil-patt li Simon Busuttil kollu l-appoġġ fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew sentejn oħra u jissokta l-karriera tiegħu fi Brussell wara li kellu falliment totali fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Fallimenti li mhux iżommu lura milli jipprova jiddetta x'se jiġri warajh.